B'differenza l-oppożizzjoni, il-Gvern għandu l-kredibilità li jwettaq dak li wiegħed. Hekk stqarr il-Prim Ministru Robert Abela f'kollegament telefoniku fuq One Radio fejn spjega li kull ma jmur l-oppożizzjoni qed tkompli tinkixef li qed twiegħed bla pjan. Qal li l-oppożizzjoni llum għandha l-problema tan-negattività u l-kredibilità u nnota kif fuq in-naħa l-oħra hemm gvern li għandu l-kredenzjali kollha biex isolvi kull problema li nħolqot fil-passat, anke fi żmien amministrazzjonijiet preċedenti. Ir-riċetta ta' dan is-suċċess huwa li dejjem wieħed u wettaq bi pjan. Il-Prim Ministru qal ukoll li Bernard Gregg jisma' xi ħaġa u wara jgħid li ħajsolviha mingħajr ebda pjan. Hawn innota kif anke dwar l-art fil-ħondoq l-ewwel wieħed li se jixtriha u mbagħad qal li ma jafx kemm tiswa. Ma jisma' xi ħaġa. Satej wara jgħid għandu soluzzjoni. Meta ma jkollu soluzzjoni xejn. Nagħti eżempju kellu intervista dwar ħondoq. Staqsewh gazzetta f'temp ta' ftit ħin fajjara għal se nixtrih. Imbagħad ġie mistoqsi. X'iswa biex tixtri l-ħondoq? U ġieb li ma jafx. Din is-serjetà. Dal-mod li l-kap tal-oppożizzjoni irid li n-nies jemnuh. Il-mexxej Laburista qal li l-partit dejjem kien sod kontra l-iżvilupp fil-ħondoq anke b'kuntrast ma' Gvern Nazzjonalista bil-bdil fil-pjanijiet lokali tal-2006 li permettew żvilupp fiż-żona. Hawnhekk staqsek hemm xi motivi ulterjuri għal dak li qed jingħad b'mod irresponsabbli mill-oppożizzjoni. L-istess persuna li kien f'dak l-eżerċizzju mill-aktar kontroversjali tal-pjani lokali tal-2006. Illum huwa li l-leminija tal-kap tal-oppożizzjoni li qed jagħtih il-pariri dwar il-ħondoq u saqsi. Hemm xi skop ulterjuri? Għala qed jagħtih dan il-pariri? Jew il-kap tal-oppożizzjoni nnifsu għandu xi skop ulterjuri. Dr. Abela qal li n-nies mal-gvern taf fejn qiegħda u meta jwieħed xi ħaġa jippjana u jwettaq. Innota wkoll kif dak li qed wieħed l-oppożizzjoni dwar il-kontijiet tad-dawl u l-ilma ser jipperikola l-impjiegi hekk kif ser issarraf f'żieda fil-kontijiet għan-negozji. Dawn irridu jollulhom il-kont wara li aħna naqqasnihom b'25% u ħallejna aktar minn 500 miljun euro, ġifieri aktar minn nofs biljun euro fi bwiet il-familji u n-negozji. Dak li wieħed Bernard Gregg ġie konfermat li jiġi jiswa aktar lin-negozji minħabba li jwassal biex titneħħa sistema adottata bħalissa li tara n-negozji iħallsu inqas f'kontijiet meta jilħqu ċertu bands fi ħlasijiet.